Waqt stqarrija ministerjali li għamel fil-Parlament it-tlieta fil-għaxija, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar is-Summit tal-Kunsill Ewropew, kif ukoll impenji oħrajn li kellu barra minn xtutna, kemm fi Brussell kif ukoll fi Strasburgu, fosthom dawk relatati mal-Presidenza ta' pajjiżna fil-Kunsill tal-Ewropa. Hawn il-Prim Ministru mhux biss tkellem dwar tal-laqgħat bilaterali li kellu, fosthom mas-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa kif ukoll il-President tal-PACE, iżda wkoll tkellem dwar kif din iż-żjara fi Strasburgu rat is-sem ta' artisti Maltin f'numru ta' attivitajiet. Il-Prim Ministru tenna fost oħrajn dwar l-importanza li żgħażagħ ikunu fiċ-ċentru tal-politika u li jitrawwen fihom sens ċiviku. Dr. Abela qal kif waqt indirizz li għamel fl-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill huwa indirizza temi tal-importanza tal-multilateralizmu, anke fid-dawl ta' żminijiet li għaddejjin minnhom, kif ukoll l-importanza li nissalvagwardjaw il-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem bħala gwida. Kif waqt il-Presidenza se jkollna l-privileġġ li niċċelebraw il-75 sena ta' din il-konvenzjoni. Il-Prim Ministru ringrazzja wkoll id-Deputat Prim Ministru Ian Borg u l-Ambaxxatriċi Maltija Francesca Camilleri Vettiger li hija rappreżentanta permanenti Maltija għall kunsill tal-Ewropa għas-sem attiv tagħhom. Hawn Dr. Abela tkellem dwar laqgħa importanti bejn għat-tmexxija dwar is-soluzzjonijiet brabta mal-immigrazzjoni fejn għall-ewwel darba attendew il-President tal-Kummissjoni Ewropea u l-Kanċiller Ġermaniż. Minkejja ta' sfidi emerġenti internazzjonali pajjiżna tul din is-sena irreġistra l-inqas numru ta' wasliet. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar id-diskussjoni dwar il-Vant Nofsani, fejn saħaq dwar il-ħtieġa l waqf mill-ġlied u l-importanza tal-għajnuna umanitarja. Pajjiżna jħaddam pożizzjoni ċara, kif ukoll dwar il-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna, fejn elenka għal aktar sforzi diplomatiċi. Il-Prim Ministru għamel referenza għall-importanza tas-suq waħdini, iżda wkoll tal-kompetittività li jmorru jitfit mal-Viżjoni Malta 2050 li tkompli tgħin lin-negozji żaru medji. U għatem jelenka r-rispett li jgawdi pajjiżna fuq il-fora internazzjonali. Ir-rispett li jgawdi pajjiżna fit-tmexxija ta' dal-istituzzjonijiet. Fil-fatt, is-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa rrimarka miegħi illi l-Kunsill kien iħossu privileġġjat li qed igawdi mill-esperjenza li għandu pajjiżna illi jmexxi dan it-tip ta' istituzzjonijiet. Ġejna fdati biex immexxu dawn it-tliet istituzzjonijiet importanti propju għaliex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna barra minn xtutna hija waħda solida, hija waħda robusta, hija waħda b'saħħitha u ħdimna qatih f'dawn l-aħħar snin biex insaħħuha u l-fatt li qed niġu fdati biex immexxu dawn l-istituzzjonijiet mhux biss tant importanti, imma f'mumenti tant sensittivi